F'xatt iċ-ċangaturi fil-Marsa hemm dajes li kienu rmunkati minn Transport Malta u saħansitra baqgħu ma nġabrux minn sidhom. Waħda minnhom saħansitra ilha hemm għal iktar minn sena. Dawn id-dajes kienu rmunkati wara li kienu ta' ostaklu fir-rampa fejn jinżlu u jitilgħu id-dajes bit-Transport Malta tagħmel spezzjoni spissi bilan li l-wiċċ tost ta' xi wħud ma joħloqx problemi għal persuni oħra. Id-direttur għall-infurzar marittimu fit-Transport Malta, Patrick Pollacco, spjega kif fl-aħħar ġimgħat saru spezzjonijiet f'Birzebbuġa, Marsa Skala, ta' Sliema, Baħar Iċċaq u l-Ġnejna. Dajjes li jkunu qegħdin jostakolaw jingumbraw slipways jew landing places. Landing place huwa dak il-moll fej dajs sa tidħol toħroġ biex tinqeda tħott jew tabbi u titlaq. Dak huma żewġ raġunijiet għalfejn dajjes jittieħdu mill-awtorità minn fuq il-post. Qabel isir l-infurzar, Transport Malta tagħmel kuntatt mas-sit id-dajsa jekk ikollha numru ta' reġistrazzjoni. Jekk le twaħħal notifika mad-dajsa sabiex titneħħa, iżda jekk it-tentattiv ifalli issir l-azzjoni tal-awtoritajiet. Meta ma jirnexxinniex nagħmlu kuntatt mas-sit, allura mbagħad nieħdu l-azzjoni aħna biex dik id-dajsa li tkun qiegħda tingombra qiegħda tostakola il-postijiet bħal slipways u bħal mollijiet minn fejn wieħed jabbi jibda l-proċess biex dik id-dajsa tittieħed u tinġib f'dal kwartieri f'dal compound hawnhekk. Id-direttur infurzar marittimu saħaq li dan l-infurzar huwa wieħed minn sensiela ta' inizjattivi bilan li xtajtiet jinżammu siguri. Inti jista' jkollok li bniedem għandu bżonn itella d-dajsa tiegħu b'urġenza jekk tibda tagħmel l-ilma. Da se jagħmel mhux imur lejl eqreb slipway biex jipprova jsalva d-dajsa, jiġi hemmhekk u jsib li minħabba ħadd ieħor id-dajsa ma jistax jitellaħħa. Allura huwa d-dover tagħna bħala awtorità li nżommu l-ordni anke f'dal postijiet importanti għall-baħar. L-appell ta' Transport Malta huwa biex fil-waqt li l-kol ingawdu l-baħar niftakru li maħniex waħedna u li bl-azzjonijiet individwali m'għandniex impoġġu l-kumdità jew qar minn hekk is-sigurtà ta' ħadd ieħor f'teddida. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.